L-eks Prim Ministru u l-eks Kap Nazzjonalista Lorenz Gonzi u l-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista ta' Tmeninijiet Luis Galea huma l-imħuħ wara l-kampanja tal-kandidat tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil Bernard Grech. Grech se jikkontesta lil Adrian Delija biex isir kap tal-Partit Nazzjonalista u bekk il-fazzjoni Busuttil tikseb lura r-riedni tal-partit. L-għada li One News zvela kif Luis Galea u anki Lorenz Gonzi huma wara l-kampanja ta' Bernard Grech, it-Times irrappurtat li Gonzi qed jagħti l-parir lil Grech. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu mat-Times qalu li Gonzi u esponenti oħra fil-Partit Nazzjonalista qed jipparteċipaw fl-laqgħat fit-tul fejn ġiet diskussa l-kampanja elettorali ta' Bernard Grech. It-Times qalet li Lorenz Gonzi rried li Roberta Metsola li ttella għal kap nazzjonalista, immissa la ma tħallix tikkontesta qiegħed jgħin bruħu b'ġismu lil Bernard Grech f'dik li hija taqbida bejn żewġ kandidati. It-Times qalet li Gonzi naqas milli jikkummenta dwar l-għajnuna li qed jagħti lil Bernard Grech. Sorsi li tkellmu mat-Times qalu li Adrian Delija jaf b'dan kollu u għaldaqstant se jagħmel kampanja kontra l-klikka li sfiduċjatu u se jiftaħ attakk fuq l-establishment nazzjonalista. Ma' Gonzi hemm Luis Galea li Delija kien qabdu biex jagħmel ir-riformi fil-Partit Nazzjonalista. Barra d-dar ta' Luis Galea kienu nqabdu esponenti mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil, fosthom Kerel Aquilina u Elix Perici Calaxxone jiltaqgħu fl-laqgħa konfoffa. Wara l-ġie sfiduċjat Adrian Delija Luis Galea malar kien ħareġ stqarrija jitlob biex Delija jwarrab u qallu biex jaf jabbuża mill-lealtà tat-tesserati. Ma' Gonzi u Galea semma wkoll Chris Sajt li qed intefa' bruħu ġismu fil-kampanja ta' Bernard Grech. Sajt li kien tellaq ma' Delija u tilef l-elezzjoni għal kap li snin ilu issa jitlob is-sostenituri tiegħu biex jabboġġjaw lil Bernard Grech. It-Times irrappurtat li dawk wara Grech kellhom anki laqgħa online nhar it-tnejn li għadda fit-tlieta ta' wara nofsinhar. Intant l-eks kelliem ta' Guido De Marco Alessandro Farrugia qed joħsieb il-propaganda ta' Bernard Grech.